Il-proposta mresqa mill-kandidat għall-MPs Peter Aġus biex il-Kummissjoni Ewropea teżamina aħjar l-impatt tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea fuq Malta qabel ma tressaq proposti ġodda issa se tkun impenn ewlieni fil-manifest tal-Partit Popolari Ewropew. Peter Aġus li serva bħala rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fil-grupp ta' ħidma tal-Partit Popolari Ewropew dwar il-politika tal-Unjoni Ewropea qal li l-liġijiet tal-Unjoni Ewropea ta' spiss ma jikkunsidrawx biżżejjed ir-realtajiet speċifiċi ta' gżejjer bħal Malta u fakkar li dan rajnieh fuq ir-regoli ta' trasport b'regoli ġodda tal-Unjoni Ewropea illi waslu għal prezzijiet ogħla għal Maltin. Konferma li Malta ma jaqbillix bil-mudell ta' one size fits all, speċjalment minħabba nuqqas tal-gvern attwali illi jaddatta dawn ir-regoli għal bżonnijiet Maltin fin-negozjati fil-Kunsill tal-Ministri. Il-manifest tal-Partit Popolari Ewropew adottat mill-Kungress ta' Bukarest issa jinkludi dispożizzjoni apposta li tindirizza din il-ħtieġa ta' gżejjer bħal Malta f'parti speċifika dwar il-koeżjoni reġjonali għall-Ewropa. Peter Aġus illi qabel kien kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta enfasizza li fuq dan il-punt irridu nkunu b'saħħitna u ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn l-Unjoni tadotta liġijiet fi Brussell u aktar tard niskopru li dak li l-Gvern Malti ffirma lih mhuwiex fl-interess ta' Malta.